Min Jannar sal-aħħar ta' Wissu ta' din is-sena, il-Pulizija Maltija għamlet diversi qabdiet rekord ta' droga. Il-kokaina hija l-aktar tip ta' droga li nstabet mill-Pulizija sa' issa din is-sena, frott qabdiet rekord li saru fil-Port Ħieles. Fil-fatt, fl-ewwel 8 xhur tas-sena inqabdu kważi 750 kilogramma ta' droga kokaina. Fl-istess perjodu l-Pulizija f'diversi qabdiet sabet ukoll 37 kilogramma ta' ħaxixa tal-kannabis, 20 kilogramma oħra ta' reżina tal-kannabis u 63 gramma ta' eroina. L-Ispettur Justin Grek mill-Iskwadra ta' kontra droga fissret iċ-ċifri f'din l-istatistika. L-istatistika turi li l-iktar droga li nqabdet kienet il-kokaina. Jirrifletti bekk minħabba l-qabdiet kbar li kien hemm fil-Freeport, bekk forsi l-istatistika turi li hemm distak bej drogiet oħra. Però il-European Drug Report li huwa maħruġ mill-European Monitoring Center for Drug and Drug Addiction turi li droga kokaina hija t-tieni l-iktar droga komuni li hija konsmata fejn imbagħad l-iktar droga li hija komuni hija droga kannabis. L-Ispettur spjegat x'jiġri mid-droga li tinstab f'dawn il-qabdiet. Meta jkun qabdiet bħal dawk dik tiġi distrutta fil-preżenza u fid-direzzjoni tal-qorti kif ukoll fil-preżenza tal-pulizija kollox ikun video recorded. F'affarijiet pereżempju meta jkun hemm qabdiet ta' persuni li tresqu l-qorti, din ħadd tiġi preżentata l-qorti bħala evidenza mbagħad meta jinqata' l-każ il-qorti tordna d-distruzzjoni tagħha. Hija qalet li l-qabdiet rekord li saru din is-sena huma frott kooperazzjoni sħiħa bejn l-awtoritajiet lokali u barranin, fl-istess waqt li żdiedu riżorsi, speċjalment dawk umani, fil-Korp Malti. Mela din wassal iktar bħala police cooperation sharing of information ma' stakeholders kemm barranin u kemm lokali, ġifier meta inti taħdem partnership tajjeb kemm ġifieri ma' pulizija barra minn Malta u anke ġifieri ma' awtoritajiet Maltin ħadd wassal għal riżultati tajbin.